qalbi tistri ya arsija tijek min omor qalbi l-fruwa ta' dinja blaġi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru din qudiesa għal Rosa, Giuseppi, Annette u l-mejtin tal-familja Galja. Ħuti ew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Ena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġie. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja għat-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla għajn ta' kull qdusija għamel li aħna l-koll nejxu sewwa bit-talb ta' Sant Elizabetta tas-Salib li f'din l-art qasmitilna ħafna grazzi u fil-glorja tas-sema tajta l-istess premju. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Osea, dan jgħid il-mulej, arawni jiena l-arusa tiegħi neħodha fid-deżert li l-qalba nkellem, hemmhekk itwieġeb bħal fi żmien Żożita, bħal fi żmien ħruġa minn ġwart l-Eġittu. Għal dejjem narsek miegħi fis-sewwa, fil-ħaq u t-tieba u l-ħniena, brabta fidila jiena narsek miegħi u taraf lil-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, sarm responsorjali ngħidu flimkien, oħorġu il-kowa lil Kristu l-mulej, oħorġu il-kow lil Kristu l-mulej. Isma' binti ħares wati widen, insa il-ġensek u l-dar missierek, jitaxxak is-sultan biġmielek u int għaxu sidek għateħ ħkima fl-imkien, oħorġu il-kow lil Kristu l-mulej. Kolla ġmiel bint is-sultan bil-ġawar, minn suċ bid-depp il-biesa, għand is-sultan jeħduha biex bejbit warajja, it-tfajliet li jingħatawla bisħaba fl-imkien, oħorġu il-kow lil Kristu l-mulej. Jittieħdu bajat ta' ferħu wena, jidħlu fil-palazz tas-sultan, flok mistirietek jilħku uliedek, int kedhom qapijiet fuq l-art kollha flimkien, oħorġu l-kowa lil Kristu l-mulej. Jekk ġobkom inkumu bil-wieqfa, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Din ixebba bil-aqal li l-mulej saba tisar meta ġie l-mulej daħlet miegħu għal-festa tat-tieġ. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, is-saltna tas-smewiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux iż-żejt magħhom, waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies.
L-arus id-dawwar ma ġie, u għalhekk il-koll ħadu min-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjat ara l-arus u ħorġu l-qowħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom, iżda l-boloħ qalu l-għaqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina waqqas għalikom, l-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. Xħin dawk marru biex jixtru jiġi l-arus u dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu x-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżdu weġibhom u qal tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għax la tafu l-jum waqqas is-sija. Il-kelma tal-mulej tifħir. Hekk il-kelma Alla llum turina kemm hu prezzjuż l-għaqal, partikolarment fl-għażliet li nagħmlu fil-ħwejjeġ ta' Alla. Hekk il-qaddisin bħal Mija Sant Eliżabetta li qegħdin niċċelebraw propju llum marbuta mad-tbatija u s-salib ta' Kristu, turi kif mumenti diffiċli fil-ħajja tan-nisran u fil-ħajja tal-bniedem bħal huwa s-salib jirnexxielu biss jaqra dak li huwa diffiċli, dak li huwa salib, dak li huwa tqil, jekk ikollu l-għajnejn tal-fidi. Hekk jew nitolbu lil Madonna dalgħodu biex tagħtina triq tal-għaqal. Ħuti eżies, waqt li llum qegħdin infakru waħda mill-qaddisin il-kbar li ħadnet is-salib fil-ħajja tagħha u rietna l-kobor tal-passjoni ta' Kristu, inresqu lil mulej it-talb tagħna. Tħallaqat mulej il-Knisja tiegħek nieqsa minn qaddisin biex bler fuq il-qdusija tagħhom ikomplu jmexxuna lejn il-merat ta' dejjem. Nitolbu għal paċi fid-dinja, il-paċi fil-qlub u l-paċi fil-familji tagħna. Nitolbu ejn lil dawk li huma mġarbin minħabba fl-isem tiegħek biex jibqgħu jaħdmu għal paċi fil-Knisja u f'pajjiżna. Nitolbu. Ejju nitolbu issa bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Għandna diversi nies li qegħdin l-isptar, oħrajn qed jieħdu il-kura minħabba mart li jista' jkun terminali. Hemm xi nies li llum se jirċievu riżultat fuq saħħithom. Nitolbu l-Madonna ta' Pinu għal kull wieħed u waħda minna f'dawn il-ġranet tal-Kwindiċina. Insejħula u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. L-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek. L-offerta tagħna, il-ħajja Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
Atina l-grazzja mulej li nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa li bih il-qaddisin tiegħek inaqdu biex ixandru l-glorja tas-salib, dik il-glorja li tgħaddi mis-sagrifiċċju u d-batija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Fil-qaddisin li kkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet jixraq ifaħru lilek għal providenza tal-aġeb, għax bija terġa' ssejjaħ lil bniedem għal qdusija li bija sawwartu fil-bidu u d-dewq d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis is-smewiet u l-art. Osanna fl-oli tas-smewiet. Osanna fl-oli. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajh ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Galja, Anett, Giuseppi u Rosa. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Appost, Santa Elisabetta tas-Salib u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Affrinna nabietna għal ma nafru daħħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta tankwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom islim natikom islim tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim laqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il xulxejn.
ħaruf Talla, neħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Nubiet ta' dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk mistiedna għal-dilikla tal-ħaruf, mulej, titħol taħt is-saqaf tiegħi, ejt kelma waħda. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu bis-saħħa ta' dit qarbin għamel li Kristu jkun il-ħajja tagħna bħalma kien fil-qaddisin tiegħu marbuta mas-salib biex aħna ngħixu wkoll fl-imħabba u għas-servizz u l-qadi tal-aħwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Slima lik Marija, bil-grazzja minn Madonna Tapino, Sultana tal-Familja,
ħarstek fuqna dejjem żomm.